Peress li dan huwa titlu joħroġ mill-Kummissjoni Ewropea tal-Kultura, kunna nafu li fl-aħħar 4 snin kellna ngħaddu minn test qawwi sew f'Malta u sew barra minn Malta fi Brussell fejn il-fondazzjoni ridet tikkonvinċi lil dan il-panel illi naturalment 4 snin, 5 snin ilu tat it-titlu lil Belt Valletta bħala Kapitali Ewropea tal-Kultura illi kienet isir progress u progress serju, ġifieri matul dawn is-snin. U allura llum b'sodisfazzjon kbir ħafna ħabbarna li l-Kummissjoni qed tittina ċertifikat sabiħ ħafna, mod speċjali fuq 3 affarijiet importanti ħafna. L-inklużjoni taċ-ċittadini, allura l-kapaċità u l-udjenzi u l-kultura aċċessibbli għal kulħadd, imma wkoll is-sostenibilità tal-legat f'dak kollu li ħamlu. Programm qawwi ta' dimensjoni Ewropea, programm kulturali, programm li jinkwadra wkoll reġjuni differenti f'Malta, mhux biss il-Belt Valletta inkluż Għawdex, u mbagħad fuq kollox is-sostenibilità illi wara l-2018 il-programm huwa b'saħħtu biżżejjed biex iħalli legat, biex iħalli wirt kulturali b'saħħtu biex jitgawda mill-Maltin u l-Għawċin kollha għal tant u tant snin wara l-2018.